Il-fabbrika Fresh to Go Foods, kumpanija li bdiet topera fl-2019 billi tixtri u tforni frott u ħaxix, ħabbret investiment ta' 4 miljun euro biex jiġu rinnovati il-bini tal-fabbrika, il-makkinarju, il-vetturi u jsir taħriġ li jingħata lil 50 ħaddiem li jaħdmu mal-kumpanija. Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-fabbrika f'Bur Marrat fejn seta' jsegwi mill-qrib il-proċess rigorus li jsir ta' kuljum minn dawn il-ħaddiema sabiex il-ħaxix u l-frott jitqattaw jiġi ppakkjat biex imbagħad jiġi kkunsmat. Matul sena ta' pandemija din il-kumpanija iwriet reżiljenza qawwija minkejja li bosta stabbilimenti kienu kostretti jagħlqu l-bibien. Għaldaqstant, it-tim maniġerjali tal-fabbrika ispira ruħu biex jibda jesplora swieq differenti biex illum il-ġurnata il-klijenti lokali jkunu jistgħu jgawdu minn prodotti friski li jitwasslu quddiem il-bib ta' barra. Dr. Abela rrimarka li l-investiment jitfit mal-professjonalità li jħaddnu l-ħaddiema huwa eżempju perfett ta' kif negozju għandu jaħdem f'pajjiżna. Dan fil-waqt li sens ta' tmexxija u reżiljenza li wriet il-kumpanija tkompli tqawwi ħidmet il-gvern biex ikun ta' spalla għan-negozji. Min-naħa tiegħu id-direttur tal-kumpanija Matthew Sammut stqar li bħalissa qegħdin jitħejjew pjanijiet biex ikomplu jkabbru l-investiment permezz ta' proġetti u prodotti ġodda li l-konsumatur juri interess fihom.